Beda xogħol fuq il-proġett li mistennita fil-problema tal-arar fil-lokalitajiet ta' Ħażabbar u Marsa Skala. Xogħol ser jikkonsisti fi struttura fuq il-kosta fejn il-ilma tax-xita ser jinġabar f'mini minflok ma jara it-toroq. Tax-xogħol huwa parti minn proġett li ser jikkonsisti f'sistemi differenti ta' mini, ġibjuni u gandotti flimkien ma' bini mill-ġdid ta' pontijiet. Lan tal-proġett huwa li jiġi evitat li l-ilma jispiċċa f'żoni vulnerabbli għall-arar filwaqt li joħsieb li jilqa' kemm jista' jkun ilma għall-konservazzjoni. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi kien preżenti għal konferenza tal-aħbarijiet li fija ingħataw dettalji dwar ix-xogħol li għaddej biex tiġi evitata l-problema tal-arar f'Ħażabbar u Witilajn fix-xhur tax-xitwa. Il-proġett naturalment ħajjieħu l-ilma qabel ma jasal Witilajn permezz ta' dil-mina li qed naraw qed titħaffer hawnhekk, mina li fiha ma' 3 metri diametru, jiġifieri tista' tgħaddi b'karozza minnha. Tieħu l-ilma bej wieħed u tieħu mal-20 metru kubu ta' ilma kull sekonda dil-mina u l-ilma li naqbdu ġol mina jintrema f'parti jgħidula għar id-duħħan bej Witilajn u x-xejra. Daw iż-żoni li l-ma ser jinżamm jiġi pumpjat lura u jingħalaq fil-qoħ li jinsabu qabel ma tidħol Witilajn. Dawn għandhom il-kapaċità li jikkonservaw medja ta' 63,000 metru kubu ta' ilma tax-xita kull sena. Il-valur ta' dan il-proġett huwa ta' ftit iżjed minn 6 miljun euro. 85% ġew iffinanzjati mill-Unjoni Ewropea. Dal-proġett li beda fil-ġimgħat li għaddew mistenni jitlesta fil-bidu ta' Awwissu tas-sena d-dieħla.